Mill-quħ minn sparar ta' musketterija fil-pjazza tan-Nadur Għawdex, il-kap nazzjonalista Bernard Grech fid-diskors ta' kull nhar ta' Ħadd kien wieħed isteriku u negattiv għall-aħħar. Jumej wara l-intervista li kellu fuq ix-xandir nazzjonali, Bernard Grech kompla jattakka lill-ġurnalist li għamillu l-mistoqsijiet. Dil-ġimgħa rajna kif b'mod sfaċċat tistħajlek qiegħed tiġi intervistat fuq stazzjon partiġjan ta' partit politiku. Waqt li kien jgħid fil-gżira ta' Tliet Għoljiet, Bernard Grech qal li l-partit li jmexxiju se jtejjeb il-konnettività bejn il-fliegu. Se nerġgħu nagħmlu l-konnettività aktar aħjar anki għall passiġġiera. Minkejja din id-dikjarazzjoni, Bernard Grech ma semmam kien il-proġett tal-mina, anke kienet jindirizza lil Lawċin u dan is-suġġett ċertament jinteressahom. U waqgħet attent li ma jsemmix dak li talab ftit tal-ġimgħa ilu fejn qal li jrid referendum dwar il-mina. Dwar dan kellu kritika qawwija saħansitra mill-Kamra tal-Kummerċ Awċija li kienet qalet kif il-kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni ħolqu inċertezza fuq proġett tant importanti u wara li kien intlaħaq bil dwaru fil-Parlament meta ż-żewġ naħat tal-Kamra vvutaw favur.